għadna ma' kantanti żgħażagħ kollha żgħażagħ u pjaċir tħares li hawn kollek għamu hekk tajjeb għodu. Bonġu kif intom? Tajbin. Tajjeb għandkom il-ġurnata tkun itwalek. Kif għaddejja l-ħajja bħalissa eċitati li ovvjament din hija xi ħaġa li mhux ta' kuljum ma ngħidu hekk. Forsi tkun hemm jekk ma jkunx hemm eċitament, naħseb tkun titlef parti mill-esperjenza. Għax l-eċitament huwa kollox fil-verità. U fuq magħna wkoll għandna l-Mirjana mhux qiegħda hawnhekk, Mirjana kont biss qiegħda magħna permezz ta' Zoom. Mirjana. Bonġu l-kulħadd. Bonġu. Kwarantina ma xorta qiegħda nipparteċipa fil-muża tal-Eurovision bħalissa. Tajjeb, imma tidher m'għandekx effetti ta' Covid. Ifimni, niprofa qiegħda. U leħlek jinstema' tajjeb, tinstemek. Anzi, l-bambin ma laqtitniex daqshekk gravi ħanejtek. Eżatt, illum saret il-Covid, il-kwarantina saru parti mill-ħajja ta' kuljum u isna nridnu nidraw ngħixu bihom. Ħaġa normali. Ekku. Kif tħossukom issa li l-Eurovision reġaħa l-format ħanejdu hekk oriġinali tiegħu? ħaġa sitanti, eżin jiena dil-ewwel darba tiegħi, però naħseb kulħadd iħobbu l-Eurovision, anke min jgħid li ma jħobbux jaraħ. Ġifieri jien dik nibqa' nisħaq fuqha. Żgur forsi. Taqblu ma dal-format hekk kif inhu, għax qabel kien ovvjament abbinat ma' X Factor. Issa iktar hemm opportunitajiet għax hemm X Factor u mill-Eurovision. Il-linja tiegħu jispikka bil-mod kif għandu jispikka u skont il-festival li jiddeċidi li sehem. U fil-fors tagħmel eżatt xi ħaġa kompetizzjoni biex tagħmel kompetizzjoni. L-aħħar tfittex xi ħaġa differenti. Naħseb hemm iktar opportunitajiet ukoll għax X Factor l-Eurovision għalih mbagħad hemm mużika terġa' wara ġifieri il-kantanti u naħseb anki l-kompożituri għandhom ħafna iktar opportunitajiet issa li jikbru u jimirħu. Jiena naħseb li jekk tidħol għal X Factor ikollok skop mod ġo moħħok. Jiena minnhom it-tnejn, ġifieri meta tħalt issa l-Eurovision kelli mindset mod u meta tħalt għal X Factor kelli affarijiet f'moħħi mod ieħor, ġifieri naħseb jiena tapproċċja il-festival b'mod differenti u X Factor b'mod differenti. Issa, preparamenti, kulħadd naħseb qed jipprepara il-pakkett kif iżejħulu tagħna, kif sejjer ix-xogħol? ħafna ġennu, ħafna qasir żmien tkompli bil-ħajja xorta. Jekk xogħol, familja kollox, imbagħad għana sajd, mhux għana sajd hu l-priorità ta' kollox. Imma għandek tir inti taf eżatt jew as you go along qed tgħid aħjarek flokek. Tallimt għax qabel kont inħalli kollox l-aħħar naqa', issa l-kontra, ma issa tippjana, ma jistax ikun jidher. Allora tippjana għax. Iż-żmien iktar eċitanti, ġifieri. Ma inti għandek viżjoni l-end result x'inhu? Naħseb kulħadd għandna pjanu, ġifieri an idea in mind li dak li nidu nagħmlu tal-performance, l-outfit, kollox, ġifieri minn A to Z, ġifieri naħdmu minn issa. U bħalla żmien tibdew tippruvaw l-biss ukoll jew tkun għadu work in progress. Work in process, xejn għala dak il-bidu. Imma nisper li beda l-proċess għax ma bedix. Problemi. Għandek tir eżatt minn qabel inti jkollok xi ħadd jgħinek imma tir il-pariri. Għandi xi ħadd jgħinni fuq viżwal. Kelli pjan fil-bidu imbagħad ħadd il-pariri tat-tim u l-pjan inbidilna, ma for the better għax iktar konfidenti f'dan il-pjan li għandi issa. Għaliex kultant inti meta tiddeċidi għalik isek bħal meta jkollok il-manager qiegħed hemm għax hemm persuna jkollok forsi xi ġenitur li qed jara kollox mill-bogħod u minn barra. U inti m'għandekx dik il-kapaċità li tara lejk innifsek għalhekk inti għandek bżonn il xi ħadd li ovvjament torbot fuq u tafda totalment. Jgħidlek isma' jekk qed nara kollok f'daqqa hemm xi ħaġa tiston hemm jew hawn. Allura inti għandek bżonn il xi ħadd li tafda li tik parir tajjeb u xejn. U jiena naħseb li dejjem nżommu l-kapaċità tagħna ftit lura milli nixtiequ fis-sens li ħadd ieħor jara minn barra jara iktar x'int kapaċi tagħmel, ġifieri jiena
bil-pjan il-ġdid li għamilt issa ħanura ħafna iktar il-kapaċità milli kont b'dak il-pjan tiegħi. Xi kultant Tkun autokritik. you underestimate yourself jgħidu bl-Ingliż, so naħseb li importanti ftaħna. U meta tiġu għal fuq il-park, il-konfidenza u l-eċitament kif inhu il-norma. Spadu kmini. Nek daqxejn. Ja parti naħseb. Mux hekk. Nitkellem minn nifsi jiena n-nies jgħinuni. Jiena nippreferi nkanta qudiem persuna mill-tlieta. Eżatt, minna jru nħossna xej. Jina preferi performance mill-audition. Dawk l-erba qoddimi jintimidawni. Ġudikata kważi. Audition hija diffiċli ħafna. Issa vera kompetizzjoni, imma kompetizzjoni qed tagħmel biċċa xogħol tiegħek imma hekk audition. One on one, intimidanti. U Mirjana, inti kif qed tipprepara l-pakkett ħan sejħulu hekk. Qed nipprepara kollox virtualment, eżin in-nies li qed jgħinuni ovvjament qed nipprova nikkomunika magħhom hekk u nippjanaw l-affarijiet għal wara l-kwarantina. Ma min waj xort eżin qed nipprova milli nista' eżempju jekk programmi qed nipprova insib alternattiva nagħmilhom online. Jekk preparamenti kif qed ngħidlek qed nitkellem mat-tim tiegħi virtualment. U ovvjament qed nipprova noħodha bħala xi ħaġa pożittiva, ovvjament is-sitwazzjoni li qegħdin fiha issa nkun imjuna l-festival suppost. Mhux ħaqbadni COVID għal-issa żgur. Ovvjament u fuq il-ħaġa tajba, forsi jaqbadhom l-oħrajn kollha wkoll COVID. Tifdal int. Anka jien naħseb nippreferi nkanta quddiem udjenza kbira milli nkanta quddiem grupp żgħir ta' nies. Għax ovvjament fosa iktar vulnerability tkun qiegħda quddiem grupp żgħir ta' nies. U jekk tkun performer inti naħseb in-nies tkun tixtieq. Eżatt. Mela forsi ħanibdew naraw il-filmati il-kartolini tal-kanzunetti tagħkom. So ħanibdew minn Denise, daw il-kartolina tagħha, u mbagħad nitkellmu naqra fuq min kiteb il-mużika u l-lirika. I want your name, boy. Hidden on my heart, say what's the price, boy. Look me in my eyes, just like we're stone cold hearted, like we're sipping martini vibes at the party. Face to the ceiling. Denise Merċija, mela, daqsxejn informazzjoni minn kiteba mużika. Mużika u lirika miktuba minn Aiden Kassar. Li ħajju semmana fil-festival ukoll. Ġakina u għalli li għandu 5. Eżatt. Tifel bravu immens. Propja id-diska ma nkitbitx l-Eurovision. It was a last minute decision. Ma tagħmel xi differenza? Eżin il-feeling ta' meta titfa' song għal-Eurovision naħseb huwa differenti meta titfaħħa fuq radios, nitkellem għalija personali, l-esperienza hija differenti. Però le, ma jiddispjaċinix li tfajni għal-Eurovision. Pjanajna minn qabel u rejt ix-xewqa li nikdbu song flimkien jien u Aiden innaħbib ħafna. U ġejna ispirati mill-sejs ta' tmaninijiet. U bdejna bil-ħoqs l-ewwel, u mbagħad il-lirika ġiet wara. Tajjeb. Naraw issa il-kartonina ta' Matt Black. It's Matt Black. It's 60 degrees, I'm down on my knees, I am praying for your deeds, Where you going, are you done now? Aren't you looking for some fun now? Għattew pjaċir Matt, dara. Inħobb. Sabiħ, entertaining. Rigward kompożizzjoni. Mela, diska ila miktuba minn nifsi, ila sentej għaddejja, diska bejħet u ieħor. Dejjem tirranġa fihom. Ara, l-ewwel ġurnata kważi għamilt kollox sewwa, mbagħad għaddit kważi sena
Taħsibha mod ieħor. Mhux essaġ dejjem, il-viżjoni dejjem kienet l-istess, infatti jekk tisma' l-ewwel dima u li krijajt li hija l-ewwel vers u l-ewwel chorus, jinsemam kważi literalment kif ħarġet il-final master tad-diska. Imma konti nitfajta fil-background, taf kif isuk ħadu over affarijiet oħra fil-ħajja. U mbagħad fejn l-aħħar stadji iddeċidejt li noħodha ma' David minn Sub Studios biex nelavawha u nimmasterjawha għal livell għal Eurovision għax dejjem kelli l-intenzjoni tal-Eurovision fil-verità. U nħarqet come around. Klim mużika tiegħi nnifsi. Prost. Issa marru għal Mirjana, konte naraw il-kartolina ta' Mirjana. Nana, honey, you can miss my vibe. I'm a woman's love of take pride. Now you're begging, begging, but I'm done begging, begging. So dumb. Fell in love with another girl. I see her reflection in the mirror. She ain't breaking, breaking. No one's high, that's the truth. Mirjana b'mod virtualment, ejdinna daqsxejn. B'mod virtuali. Mela, bħala tim ħdimt ma' Cyprien Kassaru mal-Muxu, fis-snin li ħadsem fil-Eurovision nista' ngħid dejjem l-istess tim, żammejt s'issa, nieħu gost ħafna naħdem magħhom għax mużikalment nirrelata ħafna magħhom u jifhmuni, il-viżjoni li nkun irrid, ifhimni bħala diska ħarġet minn momenti tipo vera ħżiena f'ħajti u mill-ħażin joħroġ it-tajjeb, jiġifieri anke l-mod kif tibna l-lirika, l-mod kif krejajna l-mużika, tipo kienet xi ħaġa inspiranti għalija. U kuntenta ħafna bil-prodott, kienet l-ħsejjes etniċi kif xtaqthom jiena, il-lirika l-messaġġ li xtaqt inwassal kien ħareġ eżatt kif xtaqt, jiġifieri kuntenta ħafna immens bl-outcome. U lesta l-ġerni oħra ovvjament ta' Eurovision nħobbu jiskin. Proset. Nawgurawlek ovvjament bħal kulħadd. Emma Muscat, naraw il-kartonilna ta' Emma u mbagħad nitkellmu daqsxejn waħda fuq kompożizzjoni u messaġġ fil-kanzunetta. Someday I will call you up on a Monday morning and I'll tell you that I'm irreplaceable. Emma, kompożizzjoni tal-kanzunetta. Din il-kanzunetta kitibta mat-tim Taljan tiegħi, jiġifieri aħna tim ta' ħamsa, jiena Antonio Caputo, Gabriele Rossi, Marco Salvaderi and Lorenzo Santarelli. I call them my nicknames ġifieri għax diffiċli li niftakar. Kien Lorenzo, Marco, insomma. Id-diska titkellem fuq l-individwalità ta' kull wieħed u waħda minna u kif kull persuna hija unika u kif trid issib il-kuraġġ biex tkun min trid tkun inti fil-ħajja. Jekk għandek kolma, follow it, ħalli l-ħadd tgħidlek li ma tistax tagħmel dak li trid tagħmel fil-ħajja u insomma ħalli l-ħadd jinfluwenza l-karattru tiegħek insomma. Hija diska personali ħafna għalija. Fuq fatti vera, jaqgħu. Iva, mela. Meta kont iżgħar in-nies kienu jgħidu li ma tistax tagħmel kont ġifieri meta tikber trid tagħmel xogħol u mbagħad ovvjament il-mużika tkun mal-ġenb. Imma qatt ma xaqt nemmen din ħaġa ġifieri. I always fought what I believed in and nagħtu determinazzjoni. Dik hija l-mentalità ta' gżira meta nisiex fuq żgħir fejn m'għandekx suq kbir, allura inti dejjem trid ikollok il-backup plan. Raquel, nitkellmu naqra dwar il-kartolina tiegħek, ħanarawha. They said I need some time to heal me. Through it all I thought it's easy, but is this the way it goes? Is it the way you know? I promise till the end of time. Sing to me 'cause I'm your eye.
Mela, Rakel, kompożizzjoni. Il-ħames waħda tgħidin, u xek, kollha tajt magħhom hu. Yeah. Jiena nifaq. Tgħidin kassar kliem u mużika. Alright, ħames waħda kissar. Le, fil-fatt, le, għaddaw jonqos tnejn oħra, x'tiegħu u tnejn oħra, sissentom. Għax għalinna ta' kienaw Monday minn għalija, għalinna għandha ħamsa speċi tiegħi u erba' oħra. Tgħidin ukoll kliem u mużika. Ġaħdem miegħu fil-passat, we go way back ukoll. Jifmek ġifieri tiħsib, jitlaq minn hemmhekk. L-idea oriġinali tkun xi ħaġa tiegħek naħseb li inti tgħid tisma' nixtieq. Jiena kelli stil f'moħħi, imma kif tkellimna qabel, issu li jkollok f'moħħok inti qed titkellmu ma' xi ħadd ieħor jaf jieħdok direzzjoni differenti. Li tkun isbaħ finalment. Jew xbitek iktar u tħossok komda. Għax inti li taħseb f'moħħok kif titkellmu ma' xi ħadd ieħor bla ma trid, moħħok ħajja tal-saw ma' fil-verzat ma' f'tar postijiet. U l-kanzunetta hija suġġett li ħafna minn nies jistgħu jirrataw miegħu għax kulħadd jgħaddi minn żmien ħażin u jkun jixtieq joħroġ minnu. Ġifier kulħadd fil-ħajja għadha minn żmien hekk. Ups and downs, u kemm importanti tħossok komdu li tkanta kanzunetta li hekk tgħid tisma' dini mhux jonqos xi ħaġa u hekk ġieli kollok dik il-dak ma jew tgħid tisma' tajba lesta mela jien nemmen fil-kanzunetta tiegħi. Jekk tkun taf kemm il-versjoni tgħaddi minna l-kanzunetta ġifieri veru 20 versions, millin għazġi ġifiri. Dal-istadju jkun l-aħjar jisu. Ġili taħdem diska f'jumejn u tgħid eħe. Inħoss dik xaġa speċjali. U ġili ddumma eħe, jkun hemm ċertu xaġa nieqsa, mhux dejjem tkun tista' pinpoint x'inhi eżatt. Imma ngħid għalija ġili mort id-dar naħdu nismagħha u naħseb fuqha, bad ngħid eħe naf x'hemm nieqes, imbagħad nerġa' mor l-istudju nirranġaw imbagħad tgħid eħe orrajt issa. Importanti li tkun isek komdu. Titwassal għan-nies u l-kanzunetta finalment. Għandkom xi kantanti favoriti li jispirawkom kemm lokali kif ukoll barranin ovvjament. Xi ħadd li tgħid dik jew dak. Dejjem ngħid l-istess ħaġa jiena. Minn dejjem mali xakis għalija insomma. Għax doq il-pjanu, lek istorja tagħha, kollox il-buti tagħha tal-ġen. Għana bħuż imorru naħal oħrajn Nicki Minaj. Nħobb dik l-attitude, dik il-feel good, dik il-ċaqli. Tara xi ħaġa hekk tqabbel taf kif il-fatt li inti hekk outgoing ħafna iktar. Jien naħseb bħalissa inti jien nbiddel ħafna, ġifieri skont il-kurrent. Bħalissa naħseb The Weeknd inħobb ħafna, x'għandu viżwali, ħobb ħafna l-viżwali, jiena persuna nħoss li jiena artistika ħafna, so l-viżwali intaħ importanza kbira wkoll, mhux biss il-mużika. So naħseb The Weeknd. Jiena li xaħat li dejjem insemmi Chris Martin għax nħobb ħafna l-Coldplay. Allora tipo hekk il-ħsejjes hemm ħafna ma jqablux miegħi tamma. L-importanti li joġob. Ma anke jekk inkun qed naħdem, inkun qed nagħmel x'qed nagħmel nisma' lilhom, okej. U Mirjana. Jiena bħala persuna nħobb nisma' kollox, jiġifieri naqa' diffiċli il-mistoqsija, naħseb skont il-burdata, imma nħobb nisma' ħafna pereżempju R&B, nħobb nisma' soul, nħobb nisma' ma naħseb artista li dejjem bqajt insegwi u dejjem tibqa' timpressjonani, ġifieri l-performance nisma' Jennifer Hudson għalija personalment. Amazing. Kolħadd isu mar postijiet differenti, biss kollha artisti tajbin u xekk inti kulħadd għandu l-identità tiegħu bħala artist. Għax anke hawnhekk fuq hawnhekk u Plas Mirjana, isom kulħadd għandkom in-naħa li fejn ixxaqalbu, anke il-mużika differenti wkoll. Ġifieri naħseb importanti kif qed intu li tkun komda fil-mużika tiegħek. Jinnawguralkom kull suċċess, ġifieri f'dan il-kompetizzjoni u fil-ħajja wkoll, xi ħaġa naħseb ta' esperjenza li teqpa' l-Eurovision għandu ċertu importanza, jeqpa' markat naħseb tul ħajjitkom hu, ġifieri jalla tmorru tajjeb kollha rebbieħ. Ħajkun hemm jew rebbieħa wieħed, ġifieri
hija kompetizzjoni biss din l-atmosfera naħseb għandha tinżamm li qegħdin hawn għaliex at the end of the day intom kollegi aktar milli kompetituri biss. Ma kompetizzjoni hija kompetizzjoni. Kompetizzjoni sana wkoll. Eżatt. Tajjeb nawguralkom.